Għal darb'oħra Nexia BT fl-aħbarijiet. Il-ħabib ta' Joseph Muscat u ta' Keith Schembri, Brian Tonna u l-kumpanija li tagħha u direttur maniġerjali huma smijiet li regolarment nisimgħuhom fl-aħbarijiet, fost oħrajn rabta diretta mal-Panama Papers. Issa, skont informazzjoni li tidher fil-Gazzetta tal-Gvern, Nexia BT tqabdu sabiex jagħtu konsulenza dwar l-inċineratur. U dan sar b'direct order, jiġifieri mingħajr ma ħarġet sejħa sabiex kumpaniji interessati jagħtu stima għal din il-konsulenza. Għal din il-biċċa xogħol Brian Tonna u l-kumpanija tiegħu se jkunu qed idaħlu 44,000 euro. Dan id-direct order ħareġ mill-Waste Serv li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministru José Herrera. Brian Tonna ingħata kuntratt ta' 5,000 euro fix-xahar f'Position of Trust fil-Ministeru ta' Owen Bonnici bejn l-2014 u l-2016. Pożizzjoni li mbagħad baqa' jżomm fuq bażi part-time sal-2017. Dan hu biss wieħed minn sensiela ta' direct orders maħruġa mill-Gvern lin-nies qrib tiegħu. Direct orders li laħqu l-mijiet ta' eluf ta' euro. Fost l-oħrajn il-konsulenti finanzjarji li kienu wara l-kumpaniji sigriti fil-Panama ta' Conrad Mizzi u Keith Schembri ingħataw ukoll direct order ta' 17,000 euro biex iwettqu studju dwar il-latrini pubbliċi. Nexia BT kienu wkoll magħżula biex jagħtu pariri lill-Gvern u lill-Ena Malta dwar il-Power Station il-ġdida.